Inselmulkom u nilqawkom għall-ewwel programm it-tieni skeda ta' xi qrajt dan l-aħħar. Apparti l-mistednin tagħna f'din l-iskeda se nistiednu lil xi ħadd minnkom it-telespettaturi biex jiġi hawn u jkellimna dwar ktieb illi jkun qara dan l-aħħar. Għalhekk għamlu like tal-Facebook page tagħna National Book Council MALTA u ibatulna messaġġ jew iktbulna fuq il-wall dwar ktieb li jkun laqatkom b'mod partikolari. Lejn l-aħħar ta' din l-iskeda aħna se nistiednu lil xi ħadd minnkom biex jiġi hawn u jkellimna dwar dan. Però ngħaddu issa għall mistiedna tagħna tal-lum, Miriam Calleja li hija l-awtriċi ta' Pomegranate Heart, ġabra ta' poeżiji bl-Ingliż u bil-Malti. Miriam dan l-aħħar intgħażlet bħala waħda mill-finalisti għall premju ta' Eċċellenza Letterarja għall poeżija tagħha Burying the Dark, li issa ġiet inkluża wkoll f'antoloġija ta' poeżiji ippubblikata fir-Renju Unit. Miriam tattendi u torganizza wkoll l-Salon li fejn ġabra ta' artisti jingħaqdu flimkien u jaqsmu x-xogħlijiet tagħhom dwar tema partikolari. Allura Miriam, tgħidilna ftit rajt dan l-aħħar. Grazzi tal-istedina, Antonella. Dan l-aħħar rajt il-ktieb Black Vodka ta' Deborah Levy. Din hija ġabra ta' stejjer osra għaw 10 fil-ktieb. L-ewwel nett Deborah tikteb l-istejjer tagħha jisom poeżiji. Jiena jogħġbuni ħafna hekk. Huma osra, intelligenti u miktubin mod eleganti ħafna. Il-kliem tużaħ sew. L-ewwel waħda pereżempju l-ewwel storja Black Vodka din rebħet il-premju fil-2012 kienet shortlisted għal BBC Short Stories. Rajta jiena l-ewwel waħda titratta fuq raġel li twilet b'difett fiżiku. Huwa għamel ħafna suċċess f'ħajtu, però għandu dejjem din il-problema li dejjem jaħseb fiha jrid u ma jridx. Issa darba f'okkażjoni tax-xogħol waqt li kienet jitkellem fuq il-prodott ġdid tiegħu li huwa Black Vodka, jintaqa' ma' tfajla li qiegħda hi toħroġ ma' kollega tiegħu. U jieħu grazzja magħha u jixtieq joħroġ magħha u toħroġ miegħu xorta alla volja qiegħda ma' xi ħadd ieħor. U niskopru għaliex hija arkeoloġista u għandha kurżità li tħoss u tara din l-għadma ħirġa minn daru. Ġifieri l-istejjer tagħha huma fuq l-imħabba, però huma strambi, huma okkażjonijiet li forsi ma rridux naqraw fuqhom, ma rridux nisimgħu bihom, ma rridux inkunu fihom. L-istejjer l-oħra wkoll qegħdin hekk. Pereżempju hemm waħda qasira ħafna kull ma fiha ġiex paġni u niskopru li il-narratriċi, qiegħda titkellem ma' r-raġel tagħha, però r-raġel tagħha mhux qiegħed hemm. U tisma' l-ħsejjes li kienu jisimgħu flimkien, tara l-istampi, l-kuluri u tħallina hekk biex xewqa li nsiru nafu iktar dwar il-karattri. Mela l-aħħar storja titratta dwar mara u raġel li t-tnejn kienu orfni. Issa l-imħabba tagħhom tinbet, però dejjem hemm fil-background tagħhom li huma kellhom xi ħaġa nieqsa jippruvaw jsibuha f'xulxin. Grazzi ħafna Miriam, interessanti ħafna. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.